Konna barra ġejna u ġew, issa ġemmi x-xemx. Titmur hemm u mbagħad tiġi hawn. Sejlu kont toqgħod hemm barra ġew x-xemx għax ma kienx hawn fejn toqgħod bin-nies li kien hawn. Dawn kienu uħud mill-kummenti tan-nies li kienu qed jistennew biex jieħdu l-kartuna s-safra minħabba li huma intitolati għal mediċini b'xejn għax isofru minn mart kroniku. Sa rekord siġarat, siġarat dawn in-nies li hawn u tgerger li hawn. Milek tistennew hekk. Nista fil-ħodu qalbinna, marra raġel anzem bil-ħadida, għastojlit kellu joħroġ ċembarx maħallu għax jagħmel. Għallu l-ila li dana għajat mhux għas-servizz tal-poplu. Bat issibruħ tajba omlek toqgħod naqra stenna bejda. Kemm ilek inti? Jiem is-7 u nofs innaw. Iżda One News twaqqaf waqt li kienet jieħu l-kummenti tan-nies minn uffiċjali tas-sigurtà wara li nħataw istruzzjonijiet dwar dan u talbuna nitkellmu mad-direttriċi tal-isptar f'San Luqa. In-nies li kienu preżenti insistew biex One News jitħalla jiffilmja bilan li fi kliemhom kulħadd ikun jaf minn xi ikollhom jgħaddu. Id-direttriċi ta' San Luqa qalet li kellha xogħol urġenti x'tagħmel u kellhom jgħaddu 3 kwarti biex fuq insistenza ta' One News kelmitna u provat iddewwimna fl-uffiċċju bilan li s-sitwazzjoni titranġa. Wara madwar sija One News reġa' mar jiffilmja fejn minkejja li s-sitwazzjoni kienet ittaffit xi ftit xorta kien għadhem ħafna nies jistennew. Ħadd ma jagħti każ. Tara dak ir-raġel b'dan dik il-ħadida laqas jiflaħ jimxi. Kelli intiħsiġu jiena għax ma ħalluh jgħaddi. U bħali hemm mija oħra barra. Għal xi ħud din ma kienx l-ewwel darba li qattaw ħin twil jistennew biex jinqdew għal karta s-safra. Ejli mixi 9 hawnhekk u llum it-tielet darba li ġibuni. Diġà kont hawn il-ġimgħa l-oħra wkoll fuq kartun oħra. Għamiltaw kważi nofs ta' nar. Issa llum ġibt affarijiet miegħi għax il-ġimgħa l-oħra kien sar ħossni ħażin għax jien diabetik, ma nistax noqgħod b'xejn. Sar perm li ġibt miegħi. Għax meta tiġi hawn ma tafx kemm saddum. Well, I don't think people know what to do. I've been here 3 times actually, and each time I've been told something is wrong. Ftit tal-jemilu l-kelima laburista s-saħħa Mari Luis Kolejro Preka fi stqarrija tkellmet dwar din is-sitwazzjoni.